Reazzjoni timħalta mill-korpi kostitwiti għal budget li ressaq il-Gvern it-tnejn. Buħut jgħidu li b'miżuri bħal tal-vouchers kienu ta' benefiċċju u oħrajn li jgħidu li dan kien budget bla sustanza li ma jħarris fit-tul. Jikkumenta l-kap eżekuttiv tal-UHM Josef Vella. Kont nipretendi li qegħdin f'pandemija u l-ewwel li ma nitkellem x'ħan nagħmel issa llum u għada. Kif sa nkunu qegħdin neħendiljaw din il-pandemija, x'miżuri konkreti sa nkunu qegħdin nieħdu. Tkellem għala Tony Zara, il-President tal-MHRA. Nistgħu ngħidu li kważi l-industrija hija magħluqa u dak jinkludi ma mhux kulħadd ir-restoranti wkoll. U allura aħna qegħdin ngħidu lill-Gvern illi hemm bżonn illi aħna nisservajvjaw illum biex inkunu hemmhekk għal għada. Ħafna mill-affarijiet illi aħna ipproponejna għal dal-budget ġew aċċettati, xtaqna illi jkun hemm iktar, pereżempju ridna l-restaurants jiżdiedu għal 800 mis-600 li qegħdin bħalissa. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Josef Buġejja. Fiduċja, stabilità u sigurtà lill-eluf ta' ħaddiema li ħajibqgħu jaħdmu u li ħajsostni l-investimenti li hemm kemm dawk attwali u kemm dak li jistgħu jsiru. Xi ħaġa li aħna xtaqna li daħħal kien li jkun hemm fond li sejjaħnilu fond li jgħin jew li jissagwardja l-impjiegi fejn għadna li min iħaddem jitfa' 75% tal-pagi ta' dawk li jaħdmu fl-organizzazzjoni biex f'każ ta' pandemija jew li jkun hawn kriżi oħra ma jkunx hemm il-ħtieġa li mill-ewwel induru għall finanzi tal-Gvern biex jissostni l-impjiegi. Il-kap eżekuttiv tal-UPE Voice of the Workers, Graham Sansone. Mill-aspett edukattiv kien budget fjak ħafna, ġifieri ma kienx hemm sugu. Joe Muscat, kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu. Ovvjament il-konnettività ma tinqos fid-diskors ta' kull budget ta' kull sena u reġa' hemm il-commitment li din ukoll hija xi ħaġa li qed ninsistu fuqha li tiġi introdotta il-fast ferry, miżuri sabiex jistimulaw attività ekonomika bl-użu tal-vouchers u bekk tiġi ġenerat konsum fl-istabbilimenti turistiċi. Dan l-użu tal-vouchers aħna fuq mill-lat liħor qabel kienu 80-20 favur l-akkomodazzjoni u r-restoranti stadina ġiet twikjata ftit mhux favur tagħna imma ġiet 60-40, 60 għall-istabbilimenti turistiċi u 40 għal-retail. Il-President tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ Kjara Vassallo. Bħala l-Kunsill aħna kburin li permezz tagħna nstamat il-vuċi żagħżugħa fuq numru pertinenti kemm minn permezz ta' proposti varji u diskussjonijiet li kellna matul is-sena kif ukoll mill-proposti mresqin speċifikament għal dan il-budget wara konsultazzjoni mal-għaqdiet tagħna u żgħażagħ in ġenerali. Mary Gerti, President tal-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa. Ħafna illi fejn tidħol it-teknoloġija diġitali, setturi ta' popolazzjoni, speċjalment fejn jitlu l-anzjani għadhom lura. Forsi din ma rajniex biżejjed minna, nixtiequ naraw li l-anzjani jiġu offruti l-internet b'xejn għaliex peress li qed jkollhom ħafna żmien id-dar qegħdin jinqataw mid-dinja. Affarijiet oħra illi naħseb laqtuni wkoll huma illi l-Gvern qed jaħseb ukoll li jimplementa r-riformi għall-ugwaljanza li smajt ukoll fl-aħħar budget, speċjalment fejn tidħol il-mara f'posta fil-Parlament. Daniel Borg, kap eżekuttiv tal-Kamra Awċija tal-Kummerċ. Għalina huwa pożittiv li l-Gvern reġgħet l-commitment tiegħu fuq il-mina bejn Għawdex u Malta. Issa rridu naraw ukoll li ċertu proġetti li semma l-Gvern jitwettqu bħal Fast Ferry Link, anki proġetti ta' natura soċjali bħal dar tal-anzjani f'Għajnsielem. Xtaqna forsi naraw proġetti infrastrutturali fuq Għawdex, tipo l-parkeġġ fir-Rabat, il-breakwater ta' Marsal Form u anki sptar ġdid għal Għawdex. Sandro Ketkuti, il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin. Il-Malta Developers Association għal darb'oħra kienet katalista f'dan il-budget f'mument diffiċli ovvjament waqt pandemija. Il-Gvern jidher li fem sew kemm hija vitali l-industrija tal-bini u tal-kostruzzjoni u għal daqstant ninsab pożittiv ħafna illi se jgawdu ħafna aktar familji u ħaddiema Maltin u Għawċin ma' din l-industrija. Il-President tal-Kamra tal-SMEs Paul Abela. Il-wage supplement irridu li bergażu dak li jkun kollu sa Deċembru. Issa il-pandemija tiġi l-faċinu u neħelsuha qabel u mbagħad wieħed jaġġostja. Imma trid ikollok moħħok misteh kemm il-ħaddiem u kemm il-ħaddiem li għajtina
mux sa marzu, xin sa marzu, sa kif inhi, jisu sa marzu qiegħda, mbagħad marzu mbagħad naraw. Mbagħad ma tara, jekk jien għandi 50 ruħ miegħi, jew 10, jew 5, jew 3, jien irid niddeċida qabel. Fejn ngħid isma' jiena wara marzu ħanżommhom ma nżommhomx, allura aħna tnejdu li jiġu estiżi sa Deċembru. Marco Bonnici, President tal-Union tal-Allima l-MUT. Il-budget huwa limitat ħafna fil-qasam edukattiv, jiġifieri anke it-tekst huwa wieħed li huwa limitat huwa xogħol ħafna, jitkellem fuq affarijiet li finalment diġà kienu mħabbrin anke l-iskel ġodda, finalment ma kienx proġetti li huma ġodda dal-budget. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Xwiereb. Żgur li rekomandazzjoni li għamilna aħna bħala Kamra tal-Kummerċ fuq il-bżonn li ninvestu f'industrija li iktar diġitali, żgur intlaqtet hekk ħafna digitalization tal-industrija semmit varji drabi, forsi intlaqatna li għall-membri tagħna bla dubju ta' xejn il-support tal-overheads tal-ispejjeż lill-businesses tagħna tibgħatu minnhom bħalissa b'ma dawn l-ilma polmu warrent offert bħal daw ma semmew assolutament xejn. U l-President tal-Assoċjazzjoni tal-Istabbiliment tal-Catering Matthew Patch. Pożittiva bħala assoċjazzjoni l-qajna tajjeb ħafna l-estensjoni tal-vouchers, jiġifieri il-vouchers kellha impatt ferm pożittiv matul is-sajf, speċjalment matul ix-xahar ta' Wissu nof Settembru. Aħna bħala proposta tlabna l-wage supplement li jiġi estis matul dan iż-żmien diffiċli tal-pandemija. Tlabna wkoll li jkunu impjegati l-nies ingaġġati wara 9 ta' Marzu. Fis-settur tal-istabbilimenti ta' catering hemm high turnover of staff, jiġifieri prattikament isu inqas minn nofs tas-settur tagħna jiġi covered bil-wage supplement. Issa jmiss l-art nej li ġej isir replika l-budget mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech.